Waqt seduta parlamentari fejn komplew jiġu diskussi l-estimi tal-budget għall-2026, il-Ministru responsabbli mill-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għamel elenku ta' miżuri li jippromuovu it-talent lokali. Brabta mal-kultura l-Ministru tenna li fl-aħħar snin saru 120 proġett ta' restawr fil-pajjiż u nfetaħ il-Palazz tal-Gramastru fil-Belt Valletta biex jgawduh il-familji u turisti li jżuruna wara investiment ta' 40 miljun euro. Ma dan semma l-Mikas l-ewwel Mużew tal-Arti Kontemporanju f'pajjiżna li nfetaħ wara investiment ta' 30 miljun euro. Brabta mal-industrija tal-films il-Ministru rimarka li se jkomplu jissaħħu s-servizzi offruti permezz ta' sound studios tal-ogħla livell. Dan fil-waqt li ġiet imnedija skema ta' appoġġ għas-settur tal-film domestiku b'investiment ta' aktar minn 2.8 miljun euro din is-sena. Il-Ministru fakkar ukoll kif il-Gvern salva 14-il sede ta' soċjetajiet mużikali li kienu friskju ta' żgombrament b'investiment ta' 30 miljun euro. Waqt li ħabbar li din il-ġimgħa se tinħareġ skema ta' loan interest subsidy għall tal-festi li ma benefikawx minn dan l-investiment biex ukoll ikunu jistgħu jkomplu jkabru l-operat tagħhom. Dwar l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta ħabbar kif b'allokazzjoni ta' 4 miljuni u 500,000 euro għall-2026 din se tkompli twettaq avvenimenti kbar fil-miftuħ u saħħaħ il-kollaborazzjoni ma' istituzzjonijiet kulturali nazzjonali. Sa dan it-tant qal li sas-sena d-dieħla spazju kreattiv se jospita aktar minn 550 attività bis-sem ta' aktar minn 400 artist. Il-Ministru Bonnici sostna kif dan il-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla l-artisti f'pajjiżna b'miżuri fost l-oħrajn biex dawk li jaħdmu għal rashom iħallsu biss 7.5% taxxa u fond ta' 700,000 euro għall-innovaturi u pjattaformi kreattivi. Il-ġid se jkompli jġib iktar ġid u se jkompli jinfirex fost kulħadd. Fost l-artisti tagħna, fost il-kreattivi tagħna, f'impjiegi stabbli u pagi tajbin fl-arti u kultura, f'aktar proġetti ta' restawr madwar Malta u Għawdex, f'aktar investiment b'saħħtu fil-mużewijiet tagħna, f'aktar investiment fl-industrija lokali tal-films u tas-servizz tal-films, f'amministrazzjoni aktar effettiva tal-artijiet tal-Gvern, f'aktar spazji ġodda id fit mal-artisti, f'aktar spazji kreattivi state of the art. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa Ċivelli fl-istess Ministeru tkellmet dwar diversi skemi li qed ikomplu jsaħħu l-Kunsilli Lokali u Reġjonali. Fil-fatt sostniet li bħalissa għaddej proġett biex is-servizzi kollha ikunu disponibbli wkoll online. Dan huwa oġġettiv mill-Viżjoni Strateġika Nazzjonali tal-Kunsilli Lokali sabiex joperaw iktar b'mod konġunt. L-iskop huwa li niffaċilitaw aktar il-ħidma tal-Kunsill Lokali u biex in-nies ikunu moqdijin aħjar u f'aktar kumdità. Diġà sar xogħol tajjeb ħafna fejn jidħlu il-permessi u llum dawn jistgħu jinħarġu b'mod online. Waqt din is-seduta tkellmet ukoll id-deputata Davina Sammuthili li sostniet li l-baġit tas-sena d-dieħla se jkompli jinvesti biex l-oqsma tal-kultura, l-artijiet u l-Gvern Lokali ikomplu jiffjorixxu.